Mat-tokki ta' nofs il-lejl tal-ħadd l-ewwel ta' Jannar fost ċelebrazzjonijiet fi Stokkolma u għat-tabliet oħra madwar il-pajjiż biex jilqgħu s-sena l-ġdida. L-Iżvediżi laqgħu wkoll il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew għall-ewwel 6 xhur tas-sena 2023, titlu moddi lilha mir-Repubblika Ċeka. L-għan tal-Gvern Żvediż f'din il-Presidenza huwa li juri kif l-Unità Ewropea hija sisin għal aktar sigurtà, reżiljenza u prosperità. Għalhekk il-prijoritajiet tal-Presidenza Żvediża għall-ewwel nofs ta' din is-sena se jkunu s-sigurtà permezz tal-unità, ir-reżiljenza billi tippromovi l-kompetittività, il-prosperità billi tara li tintlaħaq it-tranzizzjoni għal enerġija aktar ħadra kif ukoll il-valuri demokratiċi u s-saltna tad dritt. Il-Gvern Żvediż immexxi mill-Prim Ministru Ulf Kristersson se jkun qed imexxi ħidmet il-Kunsill Ewropew u jirrappreżenta l-27 membru stat tal-Unjoni Ewropea f'negozjati ma' istituzzjonijiet Ewropej oħrajn. B'kollox, il-Presidenza Żvediża se tmexxi mal-2000 laqgħa fi Brussell u Lussemburgu filwaqt li madwar 150 laqgħa informali se jsiru f'diversi bliet u rħula fl-Iżvezja. Meta kien indirizza l-prijoritajiet tal-Presidenza Żvediża lir-Riksdag li huwa l-Parlament tal-pajjiż lura fl-14 ta' Diċembru li għadda, il-Prim Ministru Kristersson stqarr kif pajjiżu se jkun qed jieħu l-Presidenza fi żmien meta l-Unjoni Ewropea qed taffaċċja sfidi bla preċedent. U kien għalhekk li għal qafas tal-prijoritajiet magħżula pajjiżu jixtieq jara Ewropa aktar ħadra, sigura u ħielsa. Din hija t-tielet darba li l-Iżvezja se tkun qed tieħu f'idejha il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew biex imbagħad fl-ewwel ta' Lulju li ġej Spanja tieħu f'idejha tmexxija għall-aħħar nofs tas-sena 2023.